تعالى اي عزيز الفيلو اي اسبيرتو تعالى في ابني تجديد يسبح nitolbuk Spiritu Santu Alla sabiex inti tippurifika l-qalb tagħna f'dan il-mument bil-preżenza tiegħek. Ħalli qalbna tkun miftuħa beraħ għall-kelma ta' Ġesu. Wettaq fina int Spiritu Qaddis dak li Ġesu irid jgħidilna. U nitolbu lilek Marija sabiex takkumpanjana int f'dal-ħin kif akkumpanjajt il-Knisja meta kienet għadha fiċ-ċinaklu. Amen. Fl-ewwel meditazzjoni tagħna eżistijej. Krajna is-sejħa lill-Knisja tagħmlilna permezz ta' Ġwanni Pawlu t-tieni li reġa' fakkarna lil mulej ridna qaddisin. U rajna kif il-qaddisin kienu jaraw l-affarijiet mill-mod kif Alla jarhom, mhux kif il-bniedem ħares lihom. U jekk kien hemm realtà li l-qaddisin kollha kienu konxi tagħha, kienet ir-realtà ta' dnub. Id-dnub bħal offiża lil Alla. Imbagħad kompla rajna kif Ġwanni Pawlu t-tieni stedinna li l-qaddisin huma nies profondament ta' talb u mat-talb hemm bżonn nissawm. Illum ħankomplu nisimgħu x'jagħmel qaddis, x'jagħmilna aktar qaddisin. Hija stedin oħra li Ġwanni Pawlu t-tieni fl-ittra li semmejtilkom li qegħdin nimxu magħha fil-bidu tal-millenju l-ġdid. Ġwanni Pawlu t-tieni f'paragrafu 40 jagħmlilna din l-istedina. Il-Papa jikteb hekk. Matul il-medda ta' snin jiena dejjem tennejt is-sejħa tiegħi għall-evanġelizzazzjoni l-ġdida. Ser nerġa' nagħmel l-istess l-aktar biex nisħaq li jeħtieġ inqajmu mill-ġdid fina l-qawwa tal-ewwel żminijiet u nħallu timlina l-ħeġġa tal-predikazzjoni tal-Apostli wara qejt il-50. Jeħtieġ li nkebsu mill-ġdid fina il-fjamma tal-konvinzjoni ta' Pawlu li stqar ħażin għalija jekk ma nxandarx l-Evanġelju. Illum nixtieq li nidħlu fil-profond ta' din is-sejħa li l-Knisja qed tagħmlilna eżistijej sabiex nevanġelizzaw. Sabiex il-kol kemm aħna nkunu missjonarji. Irridu narfu ħbib tiegħi li aħna bħala Knisja għandna missjoni. U l-missjoni tagħna bħala Knisja mhijiex differenti mill-missjoni ta' Ġesu. Għaliex huwa Ġesu stess illi dak li huwa għamel qed ikompli jagħmlu fil-Knisja. U di importanti li nifhmuha ċar. Aħna mhux għandna kmand minn Ġesu u aħna ħammorru nagħmluh, mhijiex hekk. Ġesu mhux il-boss hemmhekk għalilna biex neżegwixxu xi ħaġa u aħna nagħmluha. Le. Huwa Ġesu stess li dak li jagħmel hu 2000 sena ilu irid jibqa' jagħmlu issa u fil-Knisja li hija aħna. Irid jagħmlu magħna u permezz tagħna. U r-realtà li turina din hija l-mod kif Ġesu għażel l-12 l-Apostlu u l-missjoni li tom. Fil-Vanġelu skont San Mattew naqraw hekk. Ġesu dar li bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi. Ixandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u l-kull min nieqes minn saħħtu. Wara l-Vanġelu jiddiskrivi dil-missjoni ta' Ġesu, ikompli jgħid hekk. Sejjaħ lejh 12 id-dixxiplu tiegħu u tom is-seta fuq l-ispirti ħżiena biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' Mart u l-kull min nieqes minn saħħtu.
L-istess ħaġa li Ġesu kien qed jagħmel, Ġesu qabbat l-apostli biex jagħmlu huma wkoll l-istess ħaġa li kien qed jagħmlu. Illi din jurina li l-missjoni tal-Knisja tiegħi hija l-istess missjoni ta' Ġesu. Huwa Ġesu li jkompli jagħmel dak li l-missier batu jagħmel permezz tal-Knisja tiegħu. U aħna l-koll kemm aħna ħbib tiegħi aċċettajna li Ġesu ħajużana f'dil missjoni tiegħu mhijiex tagħna hija tiegħu fil-mamudija tagħna u fil-kriżma tal-isqof. Forsi ma konniex nafu x'qegħdin nagħmlu, imma dak li konna qegħdin nagħmlu. U llum għandna ċans li bħala nsara adulti illum u mhux għada nirriflettu bis-serjetà f'dan ir-randan jekk aħnies se nieħdu bis-serjetà il-fatt li aħna għandna missjoni u din hija xi ħaġa żistijej li fil-Knisja ħafna drabi maħniex nagħtuha importanza. Mhix il-Knisja l-awtorità tagħha li mhix tagħtiha importanza, però ħafna nies fil-Knisja ma jħossux li għandhom missjoni. Ħafna nies mill-Knisja jiġu biex jirċievu, jissodisfaw xi obbligu, però ma jħossux f'qalbhom li l-mulej irid jużhom, li huma jridu jkunu strumenti f'idejn Alla, li huma jridu jkunu apostli wkoll fi żminijietna. Allura jeħtieġ li f'din il-mixja ta' konverżjoni li qegħdin nagħmlu fir-randan, iridu naraw jekk aħna qegħdin inħallu l-mulejja minna apostli. U din hija serja ħbib tiegħi. Għaliex minnek jiddependi salvazzjoni ta' ħadd ieħor. Alla jrid jużana. U l-ewwel ħaġa li nirriflettu dwar hija din. Alla jażel lil min irid biex jużah. Ġesu fil-Vanġelu ta' Ġwanni, kapitlu 15, vers 16 jgħidilna: Mhux intom għażiltu lili imma jiena għażilt lilkom. U dil-kelma kull wieħed minna hawnhekk illum irid jismagħha għalih. Mhux intom għażiltu lili imma jiena għażilt lilkom. Ismagħha bismek. Mhux jien għażilt lili, Mari, imma jien għażilt lilek. Mhux jien għażilt lili, Giuseppi, imma jien għażilt lilek. Aħna qegħdin hawn eżistijej għaliex Alla għażilna. Aħna ma mdina x'inmulej sejħinna biex nirċievu dan id-don kbir. U l-għażla hija ta' Alla, Alla jażel lil min iridu u jinqeda b'min iridu biex iwassal il-messaġġ tiegħu. Nixtieq nagħtu ħarsa li ftit lejn il-kelma ta' Alla, mhux biex nikkonvinċikom, però biex nagħmlu kuraġġ. Kif Alla jinqeda b'kulħadd. Jekk inħarsu lejn San Matteo wieħed mit-12 l-Apostli, naraw li dan kien pubblikan. Jiġifieri dan fis-soċjetà ta' żmienu, il-Lut, kienu jaraw li kien bniedem kontrihom, jitħabbeb mar-Rumani biex jieħu t-taxxa. Hija Ġesu, min tant nies bniedem li ma jafdawx għażlu biex jagħmlu apostlu, għax dik kbira. Għal ġieħna ma kinux jafdawh fis-soċjetà, taħ missjoni għażel persuna li mhix kredibbli f'għajnihom li kontrihom u jagħmlu apostlu tiegħu. Iva, illa għażel. Bniedem li fis-soċjetà ludija dak kien kontrihom u Alla bih irid jinqeda. Pietru, l-ewwel Papa, baqa' magħruf għax tradixxa l-Kristu wkoll. Sa frattant ħallih Papa. Ma warbux mill-ġemp. Immaġnaw kemm kienet ibsa. Mhux biss għal Pietru li jerġa' jagħmel wiċċu, imma ta' madwaru. Dan u ta' min jafdah. U ta' min jimxi warah dan. Dan hu r-raj tajjeb tagħna li jista' jmexxina wara Ġesu meta huwa stess tradih. Nistgħu noqogħdu fuq il-kelma tiegħu jew le. U Kristu l-Pietru